L-istorja ta' Villa Frere tmur lura daqs 200 sena. Dan meta ġentlom Ingliż flimkien mal-mara tiegħu oħtu u n-neputija tal-mara ġew joqogħdu Malta ħabba s-saħħa tal-mara ta' The Right Honourable John Hookin Frere li huwa dan il-ġentlom li għadni kemm semmejt. Paċi u tranquillità. Skiet misawt bil-preżenza u l-ħsejjes tal-asafar, insetti u ilma jnixxi. Għal darb'oħra, Heritage Malta se jkun qed jiftaħ il-kanċell ta' Villa Frere fejn il-pubbliku huwa mistenni ipassi matul il-ġonna mistiċi fil-pjetà. Huma ġew joqogħdu Malta fl-1820, imma ġew joqogħdu f'dan is-sit li llum huwa Villa Frere fl-1821. Huma meta ġew Malta mal-ewwel bdew ifittxu post fejn il-baħar u għandu ġnien ħabba s-saħħa tal-Kontessa Erol u sabu dan il-post li krew huma mingħand is-sorijiet tal-Katarini dak iż-żmien. Ftit minn nies li nista' nsemmilek huwa il-familja Price li ġew wara Hookin Frere li taw kontribut kbir lil dan il-post. Ġew ġixir ġejjen Queen Mary, ir-Reġina Mary tal-Ingilterra fl-1912 u Queen Mary tar-Rumanija fl-1924. Ukoll fi żmien John Hookin Frere bniedem li kulħadd jaf bih huwa Malti bħalna kien Mikel Anton Vassalli. Mikel Anton Vassalli kien inġib lura mill-eżilju bis-saħħa ta' Frere u Villa Frere hija l-post fejn twieled l-isem Malti miktub ħabba li Mikel Anton Vassalli kiteb l-ewwel kotba tiegħu bil-Malti hawnhekk. Il-post għandu jiġi protett u miżmum fl-aqwa kundizzjoni possibbli ħabba din ir-raġuni li huwa l-post fejn twieled l-isem Malti. Aħna bħala nazzjon għandna nkunu kburin li nafu fejn twieled l-isem Malti miktub. Barra minn hekk il-post għandu valur kbir storiku u barra minn hekk ukoll għandu valur kulturali. U anke llum il-ġurnata peress li jinsab imdawwar b'ħafna bini dan huwa pulmun għal din il-parti tal-pjetà. L-Open Day ħassir il-ħadd 7 ta' Mejju u ħankunu miftuħin mid-9:30 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar. Aħna għandna paġna fuq Facebook jisimha Friends of Villa Frere u għandna wkoll Facebook group jismu wkoll Friends of Villa Frere. Tkunu tistgħu taraw ukoll anke l-updates fuq ħinijiet u hekk tal-Open Days meta l-ġnien ikun miftuħ għall-pubbliku. Aħna hawnhekk jitmexxa mill-volontieri u ġeneralment inkunu hawnhekk is-sibtijiet filgħodu bħala grupp ta' volontieri biex nieħdu ħsieb dan il-post. Min ikun interessat li jsir volontier jista' jibgħat email fuq villafrere@gmail.com u nirrispondu aħna minn hemmhekk.